Kienet ħaġa komuni li taħt Gvernijiet Nazzjonalisti diversi proġetti jiġu jiswew aktar minn kemm kienu kompjanat. Fuq medda ta' 3 snin l-ispiża ta' xogħlijiet fuq il-proġetti ta' Bib il-Belt, il-venda tal-Belt Valletta, il-lift tal-Barrakka u l-proġett ta' Baċir numru 1 marru żmerġ bi 2.4 miljun euro. Dan żvelatu l-Gazzetta llum fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd. Bejn is-sena 2010 u s-sena 2012 xogħlijiet marbuta ma' dawn il-proġetti kellhom jiswew 5.5 miljun euro. Iżda minflok swew 7.9 miljun euro. Il-mohh wara dawn il-proġetti kien ħatħlif l-Eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt li ser jibqa' nfakkar ukoll għad-diżastru totali tal-Arriva. One News prova jieħu l-kummenti tal-Eks Ministru Austin Gatt iżda dan iddeċida li ma jagħtix kummenti alla volja dawn il-proġetti kienu jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħu. Hello, Dr. Austin Gatt. Nil mi One News dot. Il-Gazzetta llum żvelat kif intefqu miljuni fi spejjeż żejda fuq il-proġetti tal-Belt. Proġetti li konti ma nagħtix kummenti, grazzi. Imma proġetti li konti. Intant fuq l-istudju l-investigazzjonijiet ta' Bib il-Belt kellhom jintefqu 50,000 euro, iżda minflok jintefqu 200,000 euro. Fit-twaqqih ta' bini u tħaffir tal-istess proġett kellhom jintefqu 480,000 euro, iżda l-ispiża telet għal 630,000 euro. Fuq il-backstage tat-teatru bla saqaf sar xogħol li kellu jiswa 800,000 euro, iżda mbagħad ġie jiswa 1.3 miljun euro. Intant Gvernijiet Nazzjonalisti jibqgħu magħrufin għal fatt li dejjem injoraw in-naħa t'isfel ta' Malta. Wieħed mill-ftit proġetti li nbeda minn Gvern Nazzjonalista fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna kien il-proġett ta' Baċir numru 1, proġett li fuq il-Gvern preċedenti dejjem kaxkar saqajh. Iżda meta nkollu Gvern Nazzjonalista xorta nefaq 260,000 euro iżjed minn kemm kien pjanat u xorta ma tlestix fil-ħin stipulat. Tantu hekk li kellu jkun Gvern Laburista li jlesti dan il-proġett fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna.